Il-festi tal-milietu tal-ewwel tas-sena għal darb'oħra ħarġu fid-der il-ġenerożità kbira tal-poplu Malti Wawċi. Fuq medda ta' ftit anqas minn 4 ġimgħat bejn id-9 ta' Deċembru u l-1 ta' Jannar ingħataw kważi 9,900,000 euro fatt ta' maratoni li ttellaw għal karità u għal partiti politiċi. Dan ifisser li meta mqabbel mal-kampanji li saru fl-2017 inġabru aktar minn 1,300,000 euro. Fil-fatt minn ċifri li żammu News jirriżulta li l-ammont ta' flus li nġabru f'dawn l-aħħar ġimgħat kien l-ogħla li qatt inġabar f'pajjiżna f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Bħal kull sena, l-akbar ġabra u wirja ta' solidarjetà saret waqt il-maratona televiżiva tal-Istrina l-għada tal-miliet bris il-Malta Community Chest Fund. Matul din il-maratona nġabret is-somma rekord ta' aktar minn 7,134,000 euro. Meta mqabbel mal-Istrina li saret fl-2017, jirriżulta li nġabru aktar minn 1,85,000 euro. Fondi li jmorru biex jagħmlu tajjeb għal bosta persuni b'mart ta' kanċer u oħrajn vulnerabbli fis-soċjetà. Inizjattiva oħra li waslet għal ġabra rekord kienet dik tad-Dar tal-Providenza li tellet fl-ewwel jum tas-sena. Matul din il-maratona nġabret is-somma rekord ta' 1,275,000 euro, ammont li kien jisbuq dak tas-sena li għaddiet b'aktar minn 20,000 euro. Fl-ewwel ġimgħat ta' Deċembru iż-żewġ partiti politiċi tellaw ukoll il-maratoni tagħhom. Bil-Partit Laburista jiġbor somma rekord ta' aktar minn 803,000 euro li kienet tfisser ukoll żieda ta' aktar minn 190,000 euro meta mqabbel mal-ġabra annwali li saret f'Diċembru tas-sena 2017. Fl-istess żmien li l-kap nazzjonalista Adrian Delija ħareġ jgħid li eluf ta' nies m'għandhomx biex jieħdu pizza jew jixtru par żarbun, il-Partit Nazzjonalista ġabar somma li sejħilha rekord meta qal li ġabar ftit aktar minn 670,000 euro. Dan ifisser illi ras għal ras matul dawn l-4 ġimgħat il-poplu Malti Wawċi ta' ftit aktar minn 22 euro, żieda ta' 3 euro ras meta mqabbel mal-inizjattivi li saru matul l-2017 u l-bidu tal-2018. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.